L-għodwa tajba lil kulħadd u nirringrazzjakom tal-opportunità li naqsam ftit ħsibijiet li ġewni jienu naqra t-tieni kapitlu tal-manifest dwar żviluppi strutturali kostituzzjonali. Ċertament, dan mhuwiex il-lok u wis inqas għandna l-ħin hawnhekk sabiex neżaminaw fid-dettall l-elementi pożittivi u d-djufijiet fih dar il-Kostituzzjoni. Il-manifest diġà jidentifika 5 prinċipji fundamentali stabbiliti u rikonoxxuti mill-Kostituzzjoni li flimkien ma' prinċipji oħra, fosthom il-prinċipju ta' supremazija tal-Kostituzzjoni, żgur li għandhom jiġu preservati u fejn hemm bżonn imsaħħa u żviluppati ulterjorment. Apparti l-prinċipji validissimi diġà konsagrati fil-Kostituzzjoni, naħseb li tajjeb li naċċennaw ukoll għal mekkaniżmu legali partikolari stabbilit mill-Kostituzzjoni, peress li jikkostitwixxi għodda utli ferm għas-soċjetà ċivili fit-twettiq tal-funzjoni primordjali tagħha li tippromuovi s-saltna tad-dritt. Qed nirreferi għar-rimedju ġudizzjarju tal-azzjoni popolari li jikkonsisti fid-dritt ta' kull individwu li jikkontesta l-validità ta' kwalunkwe liġi Maltija fid-dawl tal-prinċipji kostituzzjonali. Minn barra dispożizzjonijiet kostituzzjonali dwar il-protezzjoni tad-drittijiet tal-bniedem li huma nforzjati permezz ta' rimedju speċifiku ieħor. Dak li jagħti li dan ir-rimedju kwalità partikolarment rilevanti u utli għas-soċjetà ċivili huwa l-fatt li b'differenza mit-tipi ta' kawżi l-oħra kollha li wieħed jista' jressaq fil-qorti, l-azzjoni popolari ma tirrikjedix il-prova ta' xi interess personali fit-tressieq u fl-eżitu tal-kawża sabiex tiġi eżerċitata. U fil-fatt, kif jaf kulħadd u diġà sar aċċenna għal dan, Repubblika bħalissa qiegħda tattakka dispożizzjonijiet kostituzzjonali dwar il-proċedura tal-ħatra tal-membri ta' ġudikatura u dan qiegħda tagħmlu propju għabbażi tar-rimedju tal-azzjoni popolari. U la semmejt din il-kawża ta' Repubblika, nixtieq ngħid ukoll mingħajr ma ntawwal li innovazzjoni importanti li seħħet permezz ta' din il-kawża, għalmenu sa fejn naf jien din ġrata l-ewwel darba fl-istorja kostituzzjonali ta' Malta, hija relazzjoni popolari ntużat sabiex dispożizzjonijiet tal-liġi Maltija u f'dan il-każ dispożizzjonijiet tal-Kostituzzjoni stess ġew attakkati bħala invalidi għaliex imorru kontra prinċipji tad-dritt tal-Unjoni Ewropea. U f'dan il-każ id-dritt għal protezzjoni ġudizzjarja effettiva kif prevista mit-trattati u fil-Karta tad-Drittijiet Fundamentali tal-Unjoni Ewropea. U żgur għall-ewwel darba wkoll kawża mibdija bbażi tal-azzjoni popolari tat lok għal rinviju preliminari lill Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea li bħalissa jinsab pendenti qudiemha. Għaliex qed ngħid dan kollu? Għaliex qegħdin nisimgħu ħafna diskors dwar it-tieni Repubblika meta effettivament u kif jingħad baqa' l prudenza fil-manifest. M'għandniex narmu tajjeb li hemm fil-Kostituzzjoni u għalhekk għandna mhux infittxu li nibdluha u nissostitwuha, iżda naraw kif nistgħu nemendawha sabiex naġġornawha u nagħmluha aktar rilevanti u effettiva għaż-żminijiet tal-lum, insaħħu u niżviluppaw aħjar il-prinċipji sewja li diġà jinsabu fiha u neliminaw u nsewwu id-diversi nuqqasijiet u djufijiet serji tagħha billi b'mod speċjali f'dawn l-aħħar ftit snin ippermettew il-ħolqien u l-kontinwazzjoni bla rażan ta' kultura ripunjanti ta' abbuż ta' poter, governanza ħażina, understatement of the year, u impunità li bħala qatt ma rat l-istorja ta' pajjiżna bħala stat indipendenti. Dwar daw in-nuqqasijiet u djufijiet, il-manifest jinkludi lista komprensiva ferm ta' temi li jeħtieġ li jiġu indirizzati u studjati sewwa bilan li jiġu identifikati diversi elementi ta' Kostituzzjoni li jridu jiġu modifikati u msaħħa sabiex ikollna sistema effettiva ta' checks and balances li verament iggarantixxi t-twettieq tas-saltna tad-dritt u governanza tajba f'pajjiżna. Il-kol kemm aħna żgur għandna ħafna xi ngħidu dwar daw it-temi kruċjali, iżda mhux realistiku li nittrattaw daw il-punti wieħed fil-ftit ħilli għandna. Għalhekk se nillimita ruħi li ngħid kelmtej ħfief, propju nisfjora s-suġġett, dwar l-ewwel punt, separazzjoni vera u mħarsa tal-poteri bejn l-eżekuttiv, il-leġislattiv u l-ġudikatura. U dan anke għaliex dan il-punt għandu ramifikazzjonijiet li jolqtu diversi punti oħra f'din il-lista tal-manifest. F'kuntest fej id-de facto two-party system diġà toħnoq kważi għal kollox id-distinzjoni bejn il-leġislattiv u l-eżekuttiv, għandna sitwazzjoni fejn il-Kostituzzjoni tagħti poteri tremendi lill-eżekuttiv, prattikament fl-isfera kollha tal-ħajja pubblika. Biżżejjed ngħid li l-parti l-kbira tal-ħatriet fil-karigi pubbliċi u fil-kummissjonijiet stabbiliti mill-Kostituzzjoni isiru mill-President ta' Malta
fuq parir tal-Prim Ministru. Kultant, dan il-parir tal-Prim Ministru irid jingħata skont ir-rakkomandazzjoni jew l-evalwazzjoni jew wara l-konsultazzjoni ta' persuna jew awtorità oħra. Iżda anke f'daw il-każijiet, mela rakkomandazzjoni. Minkejja li l-Kostituzzjoni tobbliga lill Prim Ministru jimxi mar-rakkomandazzjoni li tingħatalu, fejn jitlu l-ħatriet f'karigi pubbliċi, din ir-rakkomandazzjoni ssir mill-Kummissjoni dwar is-Servizz Pubbliku l-PSC, li min-naħa tagħha hija maħtura mill-istess Prim Ministru wara konsultazzjoni mal-kap tal-Oppożizzjoni. L-evalwazzjoni. Il-kuntest huwa l-evalwazzjonijiet li jsiru mill-Kumitat dwar il-ħatriet tal-Ġudikatura, il-Judicial Appointments Committee, għal-finijiet ta' ħatriet tal-membri tal-Ġudikatura. U hawnhekk, il-Prim Ministru igawdi il-poter residual power, li ma jsegwix ir-riżultat ta' tali evalwazzjonijiet jekk jagħti ir-raġunijiet dwar dan u mbagħad jispjega daw ir-raġunijiet fil-Parlament. U t-tielet waħda, konsultazzjoni, il-Prim Ministru mhuwiex marbut isegwi l-parir tal-persuna jew tal-awtorità li magħha huwa obbligat jikkonsulta. Però dan mhux kollox, Din id-dispożizzjoni se jkolli naqra ħilkom għaliex forsi ikun hawn minn ma jemminnix li fil-fatt qiegħed niċċita mill-Kostituzzjoni tagħna. L-artiklu 86 paragrafu 3. Meta skont din il-Kostituzzjoni qed niċċita, il-Prim Ministru huwa meħtieġ li jaqdi xi funzjoni skont ir-rakkomandazzjoni ta' jew wara konsultazzjoni ma' xi persuna jew awtorità, il-kwistjoni jekk huwa jkunx f'xi każ irċieva jew ikunx aġixxa skont dik ir-rakkomandazzjoni, jew ikunx ikkonsulta ma' dik il-persuna jew awtorità, hawn ġejja, m'għandix tiġi eżaminata minn ebda qorti. L-aħħar ħaġa dwar dan il-punt għax fadal, Fil-każ tal-Prim Imħallef u tal-Avukat Ġenerali, il-ħatra f'dawn il-karigi pubbliċi ultrasensittivi issir mill-President skont il-parir tal-Prim Ministru. Full stop. Lanqas m'hemm rakkomandazzjonijiet, evalwazzjonijiet jew konsultazzjonijiet fil-każ tagħhom. Absolute unfettered discretion tal-Prim Ministru. Il-Prim Imħallef qed ngħidu hawnhekk ta' l-ogħla kariga ġudizzjarja fil-pajjiż. U għaliex qed insemmi wkoll l-Avukat Ġenerali. Għax illum għandna l-att 25 tal-2019 tas-sena l-oħra, u l-Avukat Ġenerali m'għadux il-konsulent legali tal-Gvern għax issa għandna l-Avukat tal-Istat li assuma dak ir-rwol. Mela, jekk il-Kostituzzjoni tenfasizza li, u se nerġa' nikkwota, fl-eżerċizzju tas-setat tiegħu biex jistitwixxi, jagħmel u jwaqqaf proċeduri kriminali, l-Avukat Ġenerali ma jkunx soġġett għad-direzzjoni jew kontroll ta' ebda persuna jew awtorità oħra, close quote. Għaliex għandu jkun lil persuna li effettivament tokkupa l-kariga ta' Chief Public Prosecutor tintgħażel mill-Prim Ministru fid-diskrezzjoni assoluta tiegħu. U jum ilu il-Prim Ministru għadu kif innomina lil Deputy Attorney General u xek, eżatt. Hemm aħna. Altru mela milli għandna separation of powers kif jixra f'soċjetà demokratika bbażata fuq is-salta tad-dritt, aktar donnu għandna stat monolitiku ikkontrollat b'mod kważi asfissjanti mill-Eżekuttiv. Indur issa għall-aħħar parti ta' dan il-kapitlu tal-manifest li jittratta biex ngħidlek the way forward. Bażikament l-aħħar żewġ faċċati tal-manifest dwar dan il-kapitlu tal-manifest. L-ewwel punt diġà semmejnieh huwa li l-Kostituzzjoni m'għandix tiġi sostitwita iżda għandha tiġi emendata wara eżerċizzju ta' ħsieb, diskussjoni u qbil kollettiv. U essenzjali li l-Kostituzzjoni li hija liġi bażika u fundamentali tal-pajjiż tkun l-espressjoni tar-rieda ġenerali. Però biex dan iseħħ iċ-ċittadin irid ikun konxu mid-drittijiet u obbligi tiegħu bħala ċittadin f'soċjetà demokratika. U jrid ikun informat sewwa dwar kif għandha tkun organizzata tali soċjetà ibbażata fuq is-salta tad-dritt. B'mod partikolari dwar il-ħtieġa li titħaddem sistema ta' checks and balances effikaċi għal dan l-iskop. Hawnhekk naħseb li Repubblika għandha rwol kruċjali ta' formazzjoni u ħolqien ta' awareness fost il-pubbliku, iżda ma rridx nantiċipa dak li ser jingħad fil-kuntest tat-tielet kapitolu tal-manifest. It-tieni punt isegwi loġikament mill-ewwel wieħed. La darba m'hemmx lok li l-Kostituzzjoni tinbidel fit-totalità tagħha,
Peress li fil-parti kbira huwa l-aspett istituzzjonali tagħha li jeħtieġ li jiġi riformat aktar mill-prinċipji bażiċi li tħaddan li jibqgħu validi, jagħmel sens li r-riformi jsiru gradwalment u b'mod tematiku. Dan mhux biss għal raġunijiet validissimi li jissemmew fil-manifest, iżda wkoll għaliex naħseb li ċerti kambjamenti jeħtieġ li jsiru b'urġenza ikbar minn oħrajn. Pereżempju, riformi sabiex jiġu implementati r-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni ta' Venezja fir-rapport tagħha ta' Diċembru 2018 dwar Malta, speċjalment dawk li jirrigwardaw it-tisħiħ tal-indipendenza tal-ġudikatura u dwar riformi li jridu jsiru fis-sistema ta' prosekuzzjoni sabiex din titwettaq b'mod verament indipendenti mill-eżekuttiv, huma fost l-aktar riformi impellenti u essenzjali li għandhom isiru. Repubblika ċertament għandha rwol xi twettaq fl-identifikazzjoni ta' diversi materji li jeħtieġu riformi u fl-analiżi tal-kontenut mixtieq ta' tali riformi. F'dan ir-rigward, suġġeriment li forsi jista' jsir huwa li jitwaqqaf kumitat taħt l-artiklu 12 paragrafu 1 ċe tal-Istatut bilan li dawn it-temi jiġu esplorati u studjati aktar fil-fond. U dan anki billi kumitat hekk imwaqqaf jikkonsulta ma' esperti kostituzzjonali u jorganizza konferenzi u laqgħat ta' informazzjoni u formazzjoni. It-tielet punt, f'dil parti tal-manifest, jorbot xi ftit ukoll ma ta' qablu, billi huwa kruċjali li meta jiddaħħlu emendi li jittrattaw tema partikolari, tali emendi jsiru fl-isfond tat-test sħiħ tal-Kostituzzjoni, b'mod li kif jissema fil-punt preċedenti ma jinħolqux skwilibrji strutturali u istituzzjonali. Dwar il-porteri tal-eżekuttiv, naħseb li fi kwalunkwe każ kull riforma li trid issir jekk għandha ssir b'mod illi tissaħħaħ is-separazzjoni tal-poteri, għandha tnaqqas u mhux iżżid il-poteri tal-eżekuttiv li attwalment huma eċċessivi u sproporzjonati. L-aħħar 3 punti imbagħad huma l-frott ta' preokkupazzjoni li tirriżulta mill-fatt li ż-żewġ partiti ewlenin fil-prattika bejniethom jikkontrollaw il-proċess ta' tibdil tal-Kostituzzjoni fil-kważi totalità tagħha. Ir-rekwiżit addizzjonali ta' vot pożittiv f'referendum japplika essenzjalment biss fir-rigward tad-dispożizzjoni dwar it-tul ta' 5 snin bejn l-ewwel seduta tal-Parlament u x-xogħliment tiegħu kull sessjoni. U mill-bqija tapplika r-regola ta' maġġoranza assoluta jew ta' 2/3 tal-membri tal-Kamra tad-Deputati skont il-każ. Għalhekk, ir-riskju li d-dibattitu dwar emendi kostituzzjonali proposti jiġi monopolizzat miż-żewġ partiti huwa reali u reali ferm. U f'dan l-isfond u essenzjali li r-rwol tas-soċjetà ċivili, u essenzjali r-rwol tas-soċjetà ċivili li tkun attivament preżenti f'dan il-proċess u li tagħmel pressjoni biex ma jsirux tibdiliet maġlin. Manuel semma tajjeb li effettivament proċess ta' riforma huwa proċess perikolus. U sabiex id-dibattitu fil-Parlament jiġi preċedut minn dibattitu pubbliku komprensiv li mbagħad jittieħed in konsiderazzjoni fid-dibattitu fil-Parlament. Nixtieq nagħlaq billi niċċita l-klima li ta' twissija tal-Professur John J. Cremona, awtur tal-Kostituzzjoni tal-Indipendenza, kliem li jidwi b'reżonanza qawwija fi żminijiet li għaddejjin minnhom bħalissa. All constitutions have an internal and an external dimension. They do not operate in a vacuum. What is important for a constitution to work and to work well is that there should be at all times a collective and sufficient will to make it work and work well by duly respecting it as the highest law of the land, which governs both the governed and the governors themselves. Otherwise, with sometimes even a minimum of force, it can sadly be hijacked. Unfortunately, we have had many examples of this in the world. Well, closer to us. It was in this context, and this context alone, that I once told historian Henry Frendo that in a constitution one cannot insure against all risks. No matter how provident a constitution is, it still needs the constant and vital respect and support not only of the politicians and administrators who daily work it, but also and especially of the people at large, for whom it ultimately exists. It is to be hoped that such respect and support will never be found lacking in this country. And this final message comes not only from the mind, but also from the heart. Grazie.